Ferħan li ġi għanna reġu. Lorenz Pisani u martu jgħixu fi blokka tal-akkomodazzjoni soċjali f'Birkirkara. Din ilha darhom 38 sena. Nepotihom ta' 16-il sena jiċċaqlaq b'siġġu tar-roti. Sa ftit xhur ilu ma setax imur iżur in-nanniet għax l-appartament li jgħixu fih kien aċċessibbli biss bit-taraġġ. Fl-aħħar sena bis-saħħa ta' lift, Lorenz issa jista' jilqa' lil nepotih f'daru. Ferħanin ħafna anki hu meta jkun jaf li ġej għandna mill-iskola jkun ħerqan biex ninżel isfel nilqgħu u ndaħlu fil-lift u ntellaw hawnhekk. Issa kiber u peress li għandu l-wheelchair u tqil ma ttellawx kif inhu. Bil-lift jista' jidħol u jibqa' tiela normali. Dejjem jistenna dik il-ġurnata li jiġi għandna għatta nofs ta' nar. U bil-lift ikun jista' jitlax minn għall-lift ma tistax ittellaw. Jħobbna ħafna waħna nħobbu ġawra tagħna dak. Għal din is-sena l-Gvern alloka €2 miljun biex l-Awtorità ta' Djar tkompli tolli l-kwalità tal-ħajja tar-residenti b'lifts fi blokok tal-akkomodazzjoni soċjali li huma antiki. Il-blokok il-ġodda min-naħa l-oħra qed ikunu magħmra bil-lifts diġà.